Il-familja tagħna tilfet 3 membri riżultat tal-mibeda fil-qlub ta' persuni li qed jinsistu li jkun hemm gwerra akkosta kollox. Ebda gwerra jew qtil qatt mi ġustifikata. Islim, Paul, Xuba u xkejkna Kajla. Qatt maħna se ninsewkom. Kliem li Stephen Serracino Inglot tella fuq Facebook wara li sar jaf li 3 membri tal-familja ta' Martu kienu abborti titjira tal-Malaysian Air li ġarfet fl-Ukrajna. Paul Ghost ta' 33 sena, Xuba Ġaja ta' 38 u Kajla li kienet għadha l-lanqas għalqet sentejn il-koll tilfu ħajjithom. Kien it-tewmi ta' Paul intebaħ l-ewwel. Kienet jara l-ħabarijiet fl-Olanda ura li twaqqa dan l-aeroplan. Għana konna nafu l-flight number li kienu għedin fuqa u mal-ewwel indunajna li l-MH70 kien l-istess wieħed. Ir-reazzjoni tal-familja kif wieħed jobsor kienet ta' xokk. Xokk kbir. Mal-bidu ma stajniex nemnu, u mbagħad bdiet bejna nemnu bil-mod. Stephen Serracino Inglot li kien għadu b'xokk għax tilef il-ħuħ ta' rispett u l-familja tiegħu kellu jikkomunika l-aħbar lill-kumplament tal-familja barra minn Malta. Kelli ngħidilhom wieħed waħda li propju kienu fuq dak l-ajruplan u ma kienux seħħawhom iżjed lil-Paul u Xuba u t-tifla. Il-mara ta' Stephen sifret l-Olanda pajjiża sabiex tkun qrib il-ġenituri tagħha li tilfu lil binhom. Aktar ma bdew jgħaddu s-sigħat, aktar bdew jiġu f'moħħ il-familja ċertu dettalji, pereżempju dwar il-fatt li ż-żgħira probabbli kienet bil-qiegħda fuq omma. Ma kellix sit fuq l-ajruplan għax qabel sentej ma jalla kollek sit, ko probabbli kienet bil-qiegħda fuqhom. Pjaga oħra hija l-fatt li għadu mhux magħruf fil-pass li jmiss. Għadna ma nafux se jiġri kux xi ħadd jista' jmur biex identifika l-mejtin jew jkella ħajġibuhom lejn l-Olanda jew lejn Malasja. Ġimagħtejn ilu Paul, Xuba u Kajla kienu Malta. Waqt il-btala tagħhom fl-Olanda ġewwa l-weekend Malta, għaddejna weekend vera sabiħ magħhom, kellu jiġri hekk. Xuba kienet mill-Malasja u ltaqat mar-raġel Olandiż tagħha fil-Vjetnam. Kienet kombinazzjoni kbira u l-istess ħaġa il-mewt tagħhom. Bħalissa għal Stephen anka li jara t-televiżjoni saret diffiċli. Jiena minix nixel television bħalissa propju minħabba fek, però l-iktar ħaġa li tweġġak huwa li l-isparar fuq l-ajruplani kienet ħaġa totalment evitabbli. Fl-aħħar mill-aħħar laqtu innoċenti biss.